Inselmilkom u nistedinkom għal-raba riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Ir-raba ħadd tal-Avvent jippreżentanna fil-Vanġelu il-figura sabiħa immens ta' Marija. Alla jażilha biex permezz tagħha u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu jinżel jammar verament fost il-bnedmin fil-persuna ta' Ġesu. Alla jibni it-tempju tiegħu Ġesu permezz tal-ġuf safi ta' Marija. Il-Vanġelu skont San Luqa bħala background illum fl-ewwel qari għandu silta meħuda mit-tieni ktieb ta' Samwell. Is-Sultan David wara li jaħkem u jirbaħ il-belt ta' Ġerusalem xtaqa li tkun iċ-ċentru reliġjuż mhux biss politiku tas-saltna tiegħu. Wara x-xewqa tiegħu lill-profeta li jibni tempju lil Alla. Imma Alla juri lill-profeta Natan li wassal dan il-messaġġ lis-Sultan David li Alla stess kellu jibni it-tempju tiegħu. Mhux tant tempju tal-ġebel, imma billi wetta il-preżenza tiegħu fid-dinastija, jiġifieri fid-dar irjali ta' David. Kellha tkun din id-dar, din id-dinastija rjali illi tagħti lill-poplu l-magħżul il-Messija imwiet. Minnek qed joħroġ il-mexxej. Dan iseħħ b'mod partikolari, anzi b'mod eċċellenti, permezz ta' Marija. Il-Vanġelu tar-raba ħadd tal-Avvent jippreżentana silta li min jaf kemm il-darba smajnija l-Anġlu Gabriel li jħabbar lil Marija li kellha ssir Omm Alla. Il-weda lil David issaħħ meta l-Arkanġlu Gabriel jgħid lil Marija u jkun kbir u jkun jissejjaħ bin Alla l-Għoli u l-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru. Bil-fiat ta' Marija hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kemmtek Ġesu jitnissel fil-ġuf safi ta' Marija ta' Nazaret. Ġesu li kellu jkun l-Immanuel, Alla Mana, il-veru preżenza u tempju ta' Alla fost il-bnedmin. Xi ġmiel ta' Vanġelu. Meta San Franġisk d'Assisi kien jimmedita fuq dan il-Vanġelu, kien ifakkarna illi kull min jilqa il-kelma bħal Marija inissel ġo fih il-preżenza ta' Ġesu. Aħna wkoll bħal Marija insiru amara tal-Ispirtu Santu, preżenza ta' Ġesu fost il-bnedmin. Jonqos lilna biss illi bħal Marija f'dan ir-raba ħadd tal-Avvent ngħidu hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kemmtek. Dan huwa l-Vanġelu li jixxandar lill-ġnus kollha, kif ifakkarna Pawlu fit-tieni qari fl-ittra tiegħu lir-Rumani. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.